Fis-satejn u 12 minuta tal-ħadd wara nofsinhar ħarġet twissija ta' inċident serju. Ir-risposta tal-istaff mediku, inkluż ta' dawk on standby, kienet immedjata u skont il-protokoll stabbilit. Proċeduri u protokoll ta' emerġenza li minn żmien għal żmien ikunu riveduti. Ftit tal-ġimgħat ilu anke kellna esperti minn Iżrael li għamlu seminar ta' numru ta' ġranet flimkien ma' professjonisti tagħna propju kif jiddeljahom ma' dat tip ta' inċidenti. F'konferenza tal-aħbarijiet fiċ-ċentru tas-saħħa ta' Raħal Ġdid, is-segretarju parlamentari Chris Fern irringrazzja lil kull min ta' semu f'din l-emerġenza, inkluż tobba u konsulenti li minkejja li ma kinux xogħol xorta offrew is-servizz tagħhom. Il-ħadd biex il-ħidma titqassam b'effiċjenza u ma jinħoloqx kaos, iċ-ċentru tas-saħħa ta' Raħal Ġdid li kien imwissi bl-inċident laqa' 9 pazjenti li kienu kunsidrati l-inqas fil-periklu. 2 minn dawn għalkemm ma kinux gravi kienu riferuti Mater Dei. Iċ-Charge Nurse Rose Bonanno nnotat kif bħal dejjem importanti li Mater Dei imur biss min vera jkollu emerġenza. Hawnhekk nixtieq nagħmel appell li mhux kull min iħoss xi ħaġa jaqbad u jmur Mater Dei. Iċ-ċentri tas-saħħa aħna armati għandna ħafna servizzi li nistgħu noffru, unfortunately n-nies jaqbdu ħafna minnhom jgħidulek ħammur Mater Dei għax ansib it-tabib. Hawnhekk aħna miftuħin 24 hours u t-tabib dejjem in attendance jiġifieri.